Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Hello, kif intom? Smajtuh dak il-ħoss? Dak x'ħoss kien? Din zaqqijat gor. Ġuħġej, lanqas naf x'għandi għabtit niekol illum. Forsi xi timpana. In-nanna tiegħi tagħmel littja b'timpana. Skont in-nanna għandha riċetta sigrita. Xi darba weditni li tgħidli. Inti ġieli doqta t-timpana. It-timpana tkun magħmula bl-imqarrun, bit-salza u bil-laħam u fl-aħħar miksija folja ġin. Xi tjubija. Kontu tafu li t-timpana hija ikel tradizzjonali Malti? Tradizzjonali tfisser li l-ikel ħafna drabi issibu f'Malta biss, jew li Malta, il-pajjiż li ngħixu fih aħna, hija magħrufa għalih. U minn barra t-timpana jeżisti ħafna u ħafna aktar ikel tradizzjonali Malti. Illum, Zizi ġiet sant in-nanna Teres u flimkien se jsajru dexxi mqarrun il-forn. Zizi tħobbu ħafna l-imqarrun il-forn. In-nanna Teres diġà lesti t-taġen u borma fuq in-nar. Il-borma fiha l-ilma li qed jisħon ftit ftit. U t-taġen fih it-taħlita li se jħaltu mal-aġin qed tittektek bil-mod. Zizi qed tgħid lin-nanna li aħjar iżżomm ftit il-bot min-nar u tħalli lin-nanna tieħu ħsieb il-borma biex żgur ma tweġġax. Zizi qed tieħu gost tara lin-nanna tipprepara l-ikel. Jidher li l-ilma fil-borma qed jali u issa sar misħun. In-nanna titfa' l-aġin fil-borma bil-misħun u tajt lil Zizi biex tipprepara l-arloġġ biex idoq wara 10 minuti għax daqshekk se jdum biex isir l-aġin. Les l-aġin, in-nanna Teres taqbad il-borma bl-ingwanti tal-kċina u titfa' l-aġin bil-galbu ġo passatur fis-sink tal-kċina. Il-passatur nużawh biex insaffu l-aġin mill-ilma. L-ilma jgħaddi mit-toqob iż-żgħar li għandu l-passatur u l-aġin jibqa' ġo l-passatur. Issa in-nanna u Zizi qed iħalltu l-aġin mat-taħlita li għandhom fit-taġen u jitfgħu kollox fid-dixx u jidaħluh fil-forn biex ikompli jsir u jiġi qarmeġ. Min jaf kemm se jiġi tajjeb u xi fuh. Hawn donnu li anke n-nannu Mario qed ixhom l-imqarrun il-forn u fetaħ l-aptit għax daħal fil-kċina biex jara se jnaqqar. Ir-ravjul, ir-ross il-forn, il-minestra, is-soppa tal-armla, fost oħrajn huma kollha platti tradizzjonali Maltin. Fil-fatt ħafna turisti li jżuru Malta jieħdu gost iżuru ristoranti li jżervu dan l-ikel biex bekk ikunu daqgħu l-ikel tajjeb li nafu nsajru aħna l-Maltin. U xi ngħidu għall-qassatat u l-pastizzi tal-irkotta jew tal-piżelli. Tista' tgħid li dawn tista' ssib tixtrihom minn ħafna ħwienet fil-bliet u l-irħula Maltin. Inti liema l-aktar li tippreferi, il-pastizzi tal-irkotta jew dak tal-piżelli? Il-Maltin mhumiex magħrufa biss għall-ikel tradizzjonali, iżda anki għal ħlewwiet tradizzjonali li xi ftit minnhom issib tixtrihom biss fi żmien partikolari, bħal ngħidu aħna il-figolli. Il-figolli huma tradizzjoni Maltija li ssib tixtrihom fi żmien il-għid. Dawn ħafna drabi jkunu magħmulin minn żewġ forom maqtugħin mill-aġina u saf lewż bejniethom. Tassew ikunu tajbin. Ara. Qed tarfu għall-prinjolata? Fiex tfakkarkom il-prinjolata? Li tfakkarni fi żmien il-Karnival, għax fil-fatt il-prinjolata hija ħelu tradizzjonali Malti għal żmien il-Karnival. U qed tarawha dik iċ-ċirasa fuq nett. X'kuluri? Ekku, ħamra. Matul is-sena nsibu wkoll kannoli mimlijin bl-irkotta u l-qaq tal-għasel. U inti, liema hu l-ikel favorit tiegħek? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa
ser ngħidu ċaw.